Il-flotta bejn Malta u Għawdex se titlaq għal 5 vapuri, 4 vapuri se jkunu għal passiġġieri u vapur ieħor se jintuża għal ġar tal-merkanzija b'investiment totali ta' madwar 130 miljun euro. Dan tħabbar waqt aġġornament lil midja mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u l-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet. Intqal li permezz ta' studju li beda f'Novembru tal-2023 ġie mfassal pjana l-effiċjenza fit-trasport bejn iż-żewġ gżejjer. Mill-istudju li sar irriżulta l-bżonn ta' ħtieġa għal vapur ġdid kbir ta' 250 karozza biex jintuża għal waqtiet fejn id-domanda tkun għolja, kif ukoll vapur ġdid ieħor iżgħar li jesa' 75 karozza biex jilqa' għal meta d-domanda tkun baxxa. Da minn barra 3 vapuri eżistenti li jesaw 150 karozza. Se jkun hemm ukoll vapur li se jintuża għal ġar tal-merkanzija bejn il-Freeport, il-Port il-Kbir u Għawdex. Fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin se tkun qed tiġi appuntata ditta internazzjonali ta' arkitettura navali biex jitfasslu l-ispeċifikazzjonijiet tal-vapuri. Se titnieda wkoll task force għall-infrastruttura tal-Port tal-Imġar. L-operat ta' żewġ vapuri ġodda mistenni jibda fil-bidu tal-2029.